U fl-studio smana għanna u koll il-Guido Lanfranco li natuħu koll l-odwa tajba. L-odwa tajba li l-ekol s-semmija. U fil-fat li s-semmija nishtiq u koll najdilom grazzi. Illa lix wara il-speċi ta' pelċkejken li għamminnilom biex min ma laħaqx kellimna pallum 8 tijim jibatilna dak li kellhom xi jgħidu permezz ta' itra u fil-fatt irċivejna għat mhux ħażin ta' ittri u xek Guido. Ejfa, mbagħad dawk kan acknowledge'hom personalment u da. Imma xorta waħda min ma jilħaqx iċempel u jkollu xi ħaġa li xtaq jgħidilna, jiktibilna speċjalment tkun qasira, aħjar milli tintilef, aħna ma rridux jiġifieri poeżiji li jinsabu fil-kodba, lanqas talb formali u affarijiet li nsibuhom, imma kliem u taqbil li kienu jgħidu missirijietna u baqgħu jgħiduhom minn fom għall-ieħor minn ġenerazzjoni għall-oħra sakemm waslu sa żmienna. Hemm ħafna tipi ta' taqbil, ftit minnu huwa talb kif smajna l-aħħar darba ta' diversi tipi qabel l-irqad għaw meta tqum ħaġa oħra biex ma noqgħodx narġa' nirripeti li jedna. Oħrajn huma bħalli kieku tip ta' skunġrar, tip ta' għal-mart, pereżempju waqt it-tbaħħir. Anzi jekk xi ħadd jiftakar xi kliem u taqbil u talb u xi ħaġa oħra li kienu jgħidu waqt it-tbaħħir. Dawn kien hemm tant minnhom differenti, kull bniedem u bniedma kienu jiġbru kliem minn missiriethom li kważi qatt huma l-istess. Li huma interessanti wkoll nisimgħu bih waqt it-tbaħħir speċjalment kien ikun jew waqt il-mart biex jitolboni l-mart, jew kontra lajn, jew sibti lajt. U kien hemm min ibaħħar regolarment kull nhar ta' ħamis ukoll. Imma aħna fil-kliem li qed ninteressaw ruħna. Guido, fuq il-linja diġa għanna xi semmija, imma qabel xejn tajjeb la semmejna id-baħir, illa lix forsi minu ta' eta zaħira ma jafx xiġifiri d-baħar. Ħalli nispiegaw ftit kien isir u x'materjal kien. La fil-fatt fil-qosor ħafna id-baħir fija storja twila u raġunijiet varji. Imma d-baħir kienu jħossu li biex jitolbu l-għenuna talla f'ċerti okkażjonijiet, speċjalment biex ineħħu l-ħsara, d-deni, l-mart, id-dwejja. Iridu jikkomunikaw ma' xi ħaġa li ma tidirx kienu jużaw ħaxix maħru, għax anki d-duħħan stess huwa simbolu ta' xi ħaġa mid-dinja tiela u tisparixxi lejn xi ħaġa li ma tidirx. U tħaħen kienu jużawhom f'kull pajjiż għal kull raġuni mhux bil-forsi nsaraw hekk kull tip ta' bniedem kellhom tip ta' tbaħħir. Il-Maltin li żied li kienu jużaw żebbuġ ta' żmien ħadd il-palm u ta' ċeremonji ta' żmien il-ġimgħa l-kbira. Kien hemm ukoll min iħallat xi ftit tax-xema tal-gandlora jew kella ftit ċema ta' tniebri speċjalment. Ġifieri daw ix-xemat kienu jħaltuhom ukoll ma' żebbuġ u affarijiet oħrajn. Imma il-fatt li kienu jaħarqu xi ftit ħxejjex u ħwawar affarijiet oħrajn u jgħidu xi talba jew kliem jew taqbil. Ħafna minnu bil-kemm jifhmuh imma kien ifisser li jridu jikkomunikaw ma' supernaturali jew kontra l-mart jew kontra l-għajn jew kontra xi ħaġa oħra jew biex tibda sena tajba bħalma kienu jagħmlu wkoll f'Sibt il-Glorja. Ekku, u minna u ftit joħor nitkellmu ukoll ma' semmija tagħna. Rigal sabiħ għal jum il-missier, 100,000 lira fil-Lotterija Nazzjonali. Tinsewx tistaqsu għal kartolina ta' jum il-missier b'xejn. Tluħ nar il-ħadd 13 ta' Ġunju ġimgħa qabel jum il-missier. Wek għanna l-ewel semmija fuq il-linja. Hello. Hello. Nselmulek. Nsellimkom. Għajdin. L-ewel net kont ngħidilkom talba qasira ta' wara tqarbin, però fuq di ta' tbaħħir nista' ngħid li jien għandi vażetti li l-mamma tiegħi qalathom fi żmien fit-tieġ. Vażett? Isom anfora u imtaqbin u kienu blatu, ma ngħidx istorja. Tal-foħħar daw? Iva, min kisser li minnhom, però se ngħid ukoll punt modernu hekk, meta aħna ngħidu ħammorru għand il-psikjatra għaliex aħna għandna dan, meta kien jitlanna n-nervi, anke l-mamma tiegħi kienet tgħid li għandi bżonn nimbaħħrek. Iva wkoll. U anke nagħtu każ meta kien jinqala l-inkwiet id-dar, kienu ibaħru taħt is-sodda u biex inaħħu problema biex ikeċċu it-tentazzjonijiet u d-dwejja, iva. Dik kienu jagħmluha u nisma' l-mamma tiegħi. Dina it-talba kienet għal-mitilien ta' wara tqarbin. Jiena li nara sinifikat fiha huma fiż-żewġ kelmiet li huma jennik u janik.
Differenza mill-li tieħu lena u issir sinjura talba qasira ta' wara tqarbil. Għajdin. Ruħ tiegħi. X'joqsok aktar f'din il-għodwa la darba ġi iżurek Alla. U ġi biex jennik u janik. U jkun għalik ran għal-ħajja ta' dejjem. Għalija dawk it-tlet kelmi. Jennik. Janik u ran. Mażolin tajjeb, mażolin tajjeb għall-okkazjoni. Daqsek, nieħu kont nisma' l-programmi u jiddiskuti. Anzi, nirringrazzjaw. Meta mankux nista' naqbad. Imma diffiċli taqbad ikun hemm ħafna, imma naf nisraq naqra l-ħin. Imma xorta nħeġġu l-ħaddieħor li ma jistax jaqbad jew ma jrid joqgħod ċempel. Jiena nħalli ċans, meta nara ħengejt nħalli ċans. U iva paċenzja. Nirringrazzjaw. Ma jkunx jista' jaqbad jista' jikdbilna xi ħaġa żgħir imma dikka tibqa' miktuba u ma jintilfux dal-kliem. Ma kienet tajl il-mamma tiegħi li mietet ta' 93. Inqas minn 4 years ago, imma dak iż-żmien tkun imħabta ma tistax tikteb kull ma tajt. U ma nixxi ngħidu, ma forsi ħadd jista' jiktibhomlhom lill-anzjani jew xi ħaġa żgħira jiġborhom, tkun qed tagħmel opra tajba. Issa nidħol mal-grupp tal-anzjani, kieku noqgħod naħseb min xi xaddejt, forsi nista' nagħti. Ejba, jekk tiġbor xi ħaġa jibgħathomna, nirringrazzjawk mela bil-qoddim. Saħħa. Saħħa, Sinjura. Jekk wasal biex issifer tħabbilx rasek, murant l-SMS tal-belt, tas-slima jew ir-raba tawdex. L-SMS juhdu l-ksib kollox, vjaġġar blajru bil-baħar, lukandi, insurance u kiri ta' karozzi. Għażel waħda mill-cruises favolużi tagħhom jew weekend fi Sqallija. Tabdax lil ħaddieħor bil-vaganza tiegħek. Serraħ magħhom murant l-SMS jew ċempel 232211 illum. Soft challis, cotton viscose, cotton gabardine, silk polyester printed, chiffon plain jew fancy u mijiet ta' drappijiet differenti. Wieħed isbaħ mill-ieħor għas-sajf u l-mezzu temp. Dawn issibuhom biss fl-akbar stabiliment ta' drappijiet f'Malta. JB Stores. JB Stores. Dejjem il-biskom eleganti u biftit flus. Kun żgura li għandek biżejjed fliexken tal-litru ta' 7-Up għax bejn Mejju u Settembru tista' żurek waħda mis-7-Up Girls li qegħdin iduru Malta Għawdex. Din todlok il-fliexken li mhumiex vojta u għal kull fliexkun li ssiblek ittik fliexkun ieħor tal-litru b'xejn. Barra minn hekk, ma' kull 3 fliexken li tixtru tieħdu wkoll biljett li jkun jilgħab f'waħda minn 5 lotteriji, waħda kull xahar bejn Mejju u Settembru. Kull lotterija toffri 10 rigali ta' 52 kaxxa 7-Up tal-litru. Il-ħin issa huwa il-11:09 nieqes minuta. Naddu għal telefonata oħra Gwido. Hello. Hello. Jekk jogħġbok għal Għajdilna. Ħal ngħidlek. Jiena niftakar meta konna nbaħru. Il-mami tiegħi. Meta kienet baħħar kienet issib xi jagħtu ta' xi landa tal-Gelettini. U konna nagħmlu iż-żebbuġ. Fl-oktaġen jew skutella. U konna kienet tagħmel il-melħ miegħu. Kienet tajtalix tamel il-melħ? Kienet tafalix tamel il-melħ? Jew għax ħaddieħor kien jagħmlu. Kontra lajn, sew. U kienet tajt San Barnabaw għajn ħażina tmurminaw. Ukoll waħda minnhom. U kienet id-dawwar ġifieri anke sa taħt is-sodda kienet baħħar, kienet id-dawwar b'dallatu. U fuq il-Rjustana ġifieri. Imma f'xi okkażjoni speċjali jew sibt il-Glorja. Wara lajt. Sibt il-Glorja. Sibt il-Glorja. Dak iż-żmien kien. U għadni niftakar jiena għad kont immur skola biex meta mhux dejjem eżatt wara lajt ġifieri. Ma kontx biex nitbaħħaru. Żgur inkella titlifa. U sakkaraġġ tal-bejt kienet tibqa' tiela biex. Kienet tibda minn isfel għal fuq jew minn fuq għal isfel. Għax il-bicċa kbira minn fuq għal-isfel kienu jibdew. Għax kienu jgħidu isna t-nikinsuhom minn fuq għal-isfel għal-barra. Kienet tajt it-talb ukoll u tajt xital. Le, mbagħad imma din bicċa kbira kienet tajt San Barnabaw għajn ħażina toħroġ minn hawn. Fil-fatt hemm oħra jgħidula fġieħ San Barnabaw biex jekk hawn xi ħaġa tmur minn hawn. Kredu fġieħ il-laqa li għamlulu bil-weraq taż-żebbuġ u tal-palm. Waħda minnhom di għax hemm ħafna varjazzjonijiet u tajjeb li għattinna tiegħek ukoll. U kien isir irmiet u mbagħad u meta insomma dak itħaħen u mbagħad tifgaw u konna narmuh. Insomma, imma l-dbaħir ikun sar.
Ġifieri ta' kom ta' sibt il-Glorja kelli qed tiftakar inti. Wara lajt, wara lajt kien. Sewwa. Nirringrazzjawk ta' tal-li għattilna. Saħħa, Sinjura. Hello. Hello. Nselmulek ukoll. Nselmulek, Rossi, bonġu. Ħanna jglek, danna fuq id-baħir l-lum qed titkellem. Mhux biss, insomma, imma semmejna d-baħir bħala tipi ieħor ta' tqabbil. Għadna għadni ġejja minn barra. Allura naf li bħallunt minn tim kontu qed Sewa, jekk għandek xi ħaġa simili. Għajdilna. Dak li kien jgħidu l-antik u dan. Ej, viva, affarijiet li mhux miktubin, affarijiet li tal-mu blamment minnant missirietom. Għajdilna tiegħek. O Ġesu ġibtlek dil-warda. Għada ħajja fil-qasrija, maħaruħi n-nofrilek ta' drak fl-Eukaristija. Ġifidi meta tmur fil-knisja forsi tajda. Xin il-lejla narġaniti biex noħoda mijiet dar. Floka qalbi nħallilek ta' drak fuq dal-artal. Din kiet tgħidilna waħda xi antika. Ġifiri mhux studja tal-iskola mela di. Le għax affarijiet hekk li interessawna li żjed tajjeb. Nirringrazzjawk ta' illa li xankilu ftit kien hemm xi ħadd ieħor inna xi talb li jgħidu meta jidħlu fil-knisja qabel ma joħorġu fil-knisja waqt il-quddiesa għax qabel ma kinux joqgħodu jgħidu rożarju bil-fors fil-knisja imma ħafna minnhom meta talmu rożarju bdew jgħidu rożarju biss u t-talb beda jintesa' mbagħad. Nirringrazzjaw. Sabiħ ħafna wkoll. Le ma nixxi ngħidu. Imma aħna maħniex qed infittxu talb formali li jinsab fil-kodba jew li għalmuh il-patrijiet u l-qassisin. U dawn affarijiet bħal dawn iktar jimpressjonaw min-nies. Imma aħna qed nippruvaw niġbruhom biex ma jintilfux għax dana ma jibqgħux jingħadu iżjed wans li l-anzjani ma jibqgħux jgħiduhom aktarux. Nirringrazzjaw. Thank you, prosit tal-programm ta'. Grazzi, Sinjura Saħħa. Hello. Hello. Nselmulek. Sallimlek, bonġu. Mrs. Bonavija. Nixtieq għajdu rigward il-baħir, niftakar in-nanna kienet sip il-waraq ta' żebbuġ niexef. Taġen ħażin u danna ta' ħamiski, kunna ta' ħamis kienet baħar, id-dur kull erba' rkejjen tal-kamra. Waraj aħna ngħidu l-kredu u sadattanti ja kienet tgħid San Pawl ta' Ruma jekk hawn xi għajn reġġaħħa lura. Fil-fatt dina fil-fatt smajta xi darba oħra din, dana milli ma raħali oppost ġifieri. Aħna mill-Fgura, ma kun sama. Imma l-Fgura ġew nies iżjed riċenti. Mbagħad l-iktar interessanti hija li l-irmiet konna niġbruh ġokarta u narmuh sali pit-toroq. Sewa taf x'inhi dik fl-antik mhux l-irmiet biss kienu jagħmlu f'sali pit-toroq, għax kienu jassumu li dak l-irmiet ġabar ġo fih l-inkwiet u d-dwejja li seta' kien hemm fid-dar. U fl-antik anki jekk kienu jaslu xi tarbija marida, l-ilma li kienu jużaw biex jaslu tarbija marida u anki xi bniedem marid, kienu jarmuh f'sali pit-toroq jew ħdej il-baħar bl-intenzjoni li hemmhekk jinfirex ma jibqax fil-post, ma nixxi ngħidu fiżikament ma jkunx hekk imma l-ħsieb ikun jagħtek. U kienet kella tradizzjoni oħra, kien meta tqabbad iż-żebbuġ jekk idum ma jaqbad fint ma jitla d-doħan kienet tgħid mela veru hawn hawn ħażina fid-dar. Deċiżjoni dak il-ħin, imma insomma ma kienx tajt għax ma jrid jaqbad. Da żmien anke l-barbecue ma jrid jaqbad kulħadd jara xi vvinta. Ma qabel kellhom ħafna. Le ma nixxi ngħidu. Le ma daw interessanti għax juru l-mentalità skont iċ-ċirkostanzi ta' żmien kif kienu jaħsbuha mis-sirijietna. U kienet ħobb tqabbel ħafna ġifieri ma m'għandux jaqsam. Ma tiftakarhom xu. Pereżempju nasumi kien ċaħat kien ikun ista bene u hekk. Tifhem kienet tajt tista' tkun gustusu serju għax minnaw għaċ-ċimiterju. Jista' jkollok il-miljuni għax minnaw bil-kuruni. 4 żwiemel jitrottjaw fiċċuħuduh il-barra minnaw. Fuq qabrun għamlu l-ħġiġa minn fuq daru kilu tiġiġa, fimt? U kienet twila ħafna. Ejwa, semmek tiftakara. U mbagħad kienet set qablilna oħra, aħna niftakar konna 3 taħwa bniet. U biex noqdu kwiti kienet qablilna diqsa poezija. Kienet tgħid darba kien hawn 3 taħwa l-modija tan-namur, fosthom li żar waħda mal-plajja tħobb id-dur. Darba ma reċċalata, id-disgrazzja li raġrat, iċ-ċurket waqara l-baħar u fil-pront is-sajjitrat. Imma kienet twila ħafna. Ejja, xumbat tin-namra ma' sajjiet. U niftakar oħtiġdara kienet taħseb li qed tirreferi u kienet toqgħod tibki, fimt? Imma kienu qabel jaħdu l-ħwejjeġ fil-bitħa fil-banju. Ejva. U jqogħdu jaqblu. Imma nixxi ngħidu hekk kienu jedew. Dawn li għattinna intu ma ta' nofs is-seklu ieħor. Għax anke dik li semmejt l-erba' tal-żwiem, kien Le, kienu ġabdew bil-karozzi, ma xi-żiemel li jiġbed il-karozza waraħ kien, qabel kienu jisfnu fil-ċimetiru tal-post, mhux biż-żwiem il-lejla d-dolorata. Jiena m'inhiex anzjana, fim. Le, naf imma
Ġifiri, kiku l-lum nanna ndaqri fid-design, ma niftakar. Le, xorta wahda, dawk ta' zmienu, mu. Nirringrazzjaw, mela, għattina ħafna affarijiet interessanti. Thank you, prosit tal-program. Grazzi, Sinjura Saħħa. Hello. Hello. Għajdinna. Sur Branko. Għajdinna. L-aħħar program l-għamilt. Ejva. Kina għada għamlit l talba fit-tul. Tip ta' tedew da go. Mela tafxini allora. Le, ma sospettajt li xi ħaġa simili. Tisma' t-tajdel għannu naħat. Le, ma taf għalix qatt ma smajta ġifieri, ma smajnijiex jgħidu ta' qabilna fl-modi. Bil-Latin il-bicċa l-biratin. Għax qabel kienu jgħiduh bil-Latin. Għadhom jgħiduh bil-Latin, specialment fil-festi. Ejva. Tirkulu għnesja. Ejva. Fit-tedew jinti bħal da żmien qed jagħmluh bil-Malti, da żmien iżjed minn qabel. Anke pereżempju inti tittamel xi talba xi marit milli jkollok jew kollok xi wieħed fih. Tista' tudnu għand qassis kanta jgħidilek qabel fil-benedizzjoni. Ma nixxi ngħidu wkoll. Billi smajt ngħidil qatt ma smajt. Le, ma x'aħna konna qed nitkellmu fuq affarijiet li kienu jgħidu n-nannit u l-anzjani ta' qabel. Dik flejli tirċifessa. Ejva. U fl-aħħar ta' xata li żar jitkanta dok. Ejja fil-fatti. Kittiċi darba tkun taf xi ħaġa fuq l-antik, ejja ħdejja hawnhekk biex nkun ngħidlek fuq hawnhekk qatt ma naqbad waħda. U t-tieni kif jgħidu ma m'hemm żmien li tżomm il-linja fuq hekk. Ver, ma nixxi ngħidu, inti ġieli ċempiltu. Ejwa, ġieli ċempil. Għaxet minħadd Ingli. Fuq il-melħ. Minħadd Ingli. Saħħana ngħidlek għanja. Kanta mela, basta nixtielha. Fuq ir-reddina sa ngħidilek ta' dari. Sewwa. Kissirtielek ir-reddina. Għaw istowlek id-dussies, kittejn il-Malta għawda xil-bintek ma nuħodix. Kienet ibeħbilali mela. Insomma, għatlek inti l-interessi għaj kittiċi darba tiġi għawħdejja xina roġal għandit minn sena u minn għanija spiċċajt. Ma billi tiftakar ħafna affarijiet kollox ikun interessanti. Insomma. Ekku, Sinjur, jek tibqa fuq il-linja inkun nista' inkelmek mhux fuq ir-radio. Ma jaqtax issa mela. Taqtax il-linja. Ibqa fuq il-linja, Sinjur. B4 Textiles joffru l-akbar varjetà ta' drapijiet tal-portieri u ta' tapizzerija. B4 Textiles joffru l-aqwa prezzijiet fuq drapijiet tal-portieri protetti bl-Scotch Guard, b'servizz mill-aqwa għal-ħjata ta' portieri. B4 Textiles ta' Zabba Road il-Bgura u Constitution Street il-Mosta. Jekk tridu il-mapur u nadif fil-vit tal-kċina, b'toma tajba, aħsbu fil-Kuno Filter. Kuno Filter jiffiltra l-ilma u huwa faċli ħafna biex tużaħ. Kuno Filter, għal min jibża għal saħħtu. Aġenti ewlenin Mederco Limited, Misida Valley Road Birkirkara. ċemplu fuq 492-423 jew 492-424. Huwa suġġett li jinteressa ħafna lis-semmija u ġveru, il-għaliex min għadu jiftakar f'ċerti attivitajiet li kienu jisiru anke ċertu talpu, anke għajdut li kien jintqal, tajjeb li jaddijom lil ħaddieħor u fil-fatt għandna aktar semmija fuq il-linja. Hello. Hello. Għajdinna. Hello. All right. Għajdinna. Issa, grazzi. Jena, nistakar il-nanna. Kienu t-tejdilna tal-babel norqdu. Ejva. U konna nejdu l-anduru madwara nejdu l-nanna. Ejdilna għallajtina. U kienet tajdilna salba. Madonna sal-Madonni. Tiħoli li tħalli l-ommi. Dik ommi Santa Clora, dak mistiri San Frandisk. Ħoltu il-kabuċċini l-arresti il-kurċifis. Għandi ġnejna ġewwa qalbi. Kolla waħaltu ġizumin. Msuqqija bil-ma sal-ġenna għal waħaltu ġizumin. Knisja ċkejkna, mdellija berba samiet, tneja dala rasi, tneja rġlejja, Kristu fommi u Madonna fideja. Norqotu nistrieħ, għal-alla u għall-erwieħ, norqotu nirpoza u ma nibza mill-ebda ħaġa, u għajt ħazina jillargaw minna il-komplament għall-lejl tajjeb li l-na u l-proxmu taħna kollu.
Blamment diftakarta? Iżgur blamment. Tajjeb. U nafara ta' tħabbili, enta ta' tbaħħir. Ta' tbaħħir għajdilna. Konna nejdu għek, meta per eżempju xaħat jajtara naqra kif teħt din għanda bżon nbaħru għax xaħat saħita. U kienu ibaħru ftit dak xismu. Zebbuċ. U ftit xamma ta' tnibri u seba mill-ħied. Mbagħad inqabdu n-nar. Biex xamma ta' tnibri kif semmejna qabel għaxin mumkin jagħmilha iva għajdilna. U nibdew ngħidu t-talba, nidħlu seba' darbiet fil-kamra jew fejn ikunu nduru fuq is-sod taħt is-sodot. U fersu d-duħan hekk. U madwar dak li kun nduru madwaru beħ. Milix li mort baħar fil-wahda fettella li tiġi għalija. Ejva, dek baħar, ejva. Għaxaw minn ikun rriti baħar, u. Għax għalet li misħut anki taħdi muqoddim. Flimma raħal dan, flimma raħal. El-mosta. Għalet insomma anki persuna taħdi muqoddima fettella li tisħeta. U taħjina. Insomma, dana affarijiet hekk, insomma. Ma titħollu doħlu saba dal-bit u titlob bil-missirna ħobżna. U kol. Imma għaddisa u Gloria, kull darba. Titħol fil-kamra u tarġa toħroġ? U tajt, ġessan Pietru Paul ta' Ruma. Ekk għandik xjajn, ta' xiejra, ta' xi mibeda, tarġa lura. Ġeh San Barnabaw, jekk hawn xate noħroġu mill-barra jiġru minn hawn ġew. Issa, tajjeb li namlu daqxej wahda ta' riflessjoni zaħira unek. Li għedin namlu dan il-program, dan il-tarif huwa biex inkunu nafu xkienu kif kienu jaħsbuha missirijietna u mhux biex najdu hekk inħeġġu ħalli illa li dini dawn huma superstizzjonijiet. Issa importanti it-talb huwa importanti ħafna mhux veru. Imma tajjeb li niċċaraw daqxej wahda dan il-punt. Tajjeb, għandek xi ħaġa oħra xi tgħidilna? Neringrazzjawk, ta' interessanti ħafna. Nsellulek saħħa. Hello. Hello. Onel? Ejva, Kont qed nitkellem minn għalli qed nistema'. Ma ġara xejn. Ħana ngħidlek, jiena trabbejt mal-nanna. U fil-Glorja kienet il-Glorja. Sebt il-Glorja jew? Sebt il-Glorja kienet tgħidli. Sewa. Kienet iddoq flax ta' filgħodu. Ejva, U kif tibda doq tajli sa tajli xejn tibda doq il-Glorja jibda ġri ta' kemm tiflaħ. U jħaddar li ħadd ikber. Ġoddar. U tilha nizla ma taraċ tal-bet, taf inti taraċ antiki tal-bet. Kull tardi daqsix. Taqla nifsek. Tilha nizla jien biex. Ir-raġuni x'kien biex tikber. Biex tikber, hekk nitfaka triqtar taħdejna. Kulħadd jiġri tisbik. Dika waħda mill-affarijiet ta' Sebt il-Glorja, meta jdaqqu Glorja. Anke kienu tfal iż-żar kienu jwaqfu fuq saqajhom qabel kemm għandhom sena biex jitalmu jimxu. Ġili kienu nkun hemm xi ġenituri jaqbdu lit-tifel jew t-tifla jkunu għadhom żar iġebduhom biex ta' parsi jħarruhom jitwalu. Ġifieri bħalma kienu jqabluh bħala Kristu telal fuq u telal fil-oli u l-botu hekk kienu jqabluh ukoll ma' min iqum mill-baxxu jola u jitwal ġifieri kollox. Ma tiġri kienet tajdi. Ejwa, tiġri. Mbagħad nagħtina, pereżempju mmur kellna gwerra rabba bil-mera ngħidhom nara kbirt. Xum battemminna u meta tkun żer taħseb li dak il-ħin tara riżultati. Ma dana bħal tal-jogging u jew min irid jirqaq mhux wara nofsija li jieħu d-dieta jirqaq. Kollha innoċenti. Ma insomma, huma kollha affarijiet interessanti għax jikkonnettjaw ma' xi ħaġa spiritwali, hemm raġunijiet li għandhom storja antika mhux kemm tispjegahom berba' kelmiet lanqas. Jaġbuni tajjeb noqgħod niftakar fihom, vera jaġbuni. Le, nirringrazzjawk, grazzi ħafna. Saħħa, Sinjura. Sinjuri, merħba. Dan huwa l-kaptan li qed ikellimkom. U għall-pjaċir tiegħi nilqakom fuq din it-titjira. Jiena ċert li ndunajtu bil-ħwienet duty free li jinsabu fid-departure kif ukoll fl-Arrivals Lounge tal-Aeroport Internazzjonali ta' Malta. Ma kull 5 liri li tonfqu f'dawn il-ħwienet tingħataw biljett b'xejn b'ċans li tirpu Mitsubishi Lancer Station Wagon. Nawguralkom il-vjaġġ u rizq tajjeb ma' Piazza La Vallette. Piazza La Vallette. Great shopping, great value, great lottery. Il-ħin issa huwa nofsinhar neqsin kwart, naddu biex nisimgħu aktar semmija Guido. Ejva. Hello. Hello. Għajdilna. Għandu waħda ġifieri ta' meta tkun ħieġa mill-Knisja. Tejtek, Ġesu sejra mmur, sejra nħallik. M'għandix intik qalbi u ġismin ħallihom fuq il-mejda ta' tqarbi. Kienet frekwenti din it-talba tajba. Imbagħad oħran meta jkun il-Bart. Ejva, id-dar tajda ma mhux il-Knisja. Le d-dar. Jew fejn tħoss il-Bart. Anke barra speċjalment. Ejwa, għajdilna. Għax ġewwa ma tantx inħossu. Għax interessanti. Kemm hu Bart, it-sija ta' Lukart. Lukart biħilla bar minn ġo sodda għal ġol qabar.
Għandax taqsam mal-Bart, ġifieri, għax tibda bil-Bart. Il-Bart jgħid kemm hu Bart. Ejva, mbagħad tkompli. Ejva, xem ċerti espressjonijiet xi darba nsemmuhom ukoll. Li tibda b'xi senten, b'xi 4 kelmiet, u xi ħadd ikompli jilek. U t-tfal meta tgħidilhom taf kemm jitkow jieħdu Ejva, qabel ma tantx kellhom biex jgħaddu żmien it-tfal minn barra l-lob komuni li kellhom. Pereżempju x'int neżaħhom biex jinħasslu u hekk. Jieħdu pjaċir biex xejn. Kien hemm xi kliem ukoll li tiftakar għalhekk ukoll. Le, dawk. Ġifieri tgħidilhom kliemi waqt. Ġifieri 31 kull m'għandi minn naqra li tisma' li tisma' iva. Qed tifhem mhux il-pija ma. U fil-fatt qabel in-nisa tad-dar speċjalment ma kellhomx radijiet u ma kellhomx biex jedew. U il-ħasil kienu dejjem loħ bl-idej, it-tisjir, il-ħasil tat-tfal, il-faċenti tad-dar waqt daw biex jgħaddu żmien kienu jkantaw, jqabblu jgħidu poeżiji, stejjer, leġendi. U bekk kien jgħaddi żmien u kienu jżommu lit-tfal attenti xi ftit jżommu ftit ħdejhom ukoll. Okay. Nirringrazzjaw. Proset, bye. Hello. Kellimna. Għajdinna, sinjura. Qed nisimgħu. Jiena l-istess waħda għadni. Baqalek xi ħaġa oħra x'tajt. Fil-fatt, sinjura. Sinjura, ħan nitkellem daqsxejjina. Mhux inti kont qed titkellem magħna fil-fatt, kellna lil semmija oħra fuq il-linja. Fil-fatt tista' Le, għax inti bdejt qabel ma qaltlek. Mela jgħidilna. Ħobbu l-Alla u għamlu l-ġid. Jekk ilkom tridu mewta tajba, illi minna xi żdid. Issa l-oħra di biex talba ta' Le, kenni taj. Ma fiex ħintajda jek il-knisja joddar. Le, biex fil-knisja di. Dar, meta tiġi il-ħsieb, jiġi il-ħsieb. Biex inti. Ejwa, tkun qed taħseb. Sewa, l-oħra x'kienet? Insejta bħalissa. Ek, zaħira u kol, ta' U iva. Short and sweet. Kisu, fil-ħodu meta tqum trot is-salib, kisu kull ma nagħmel nofri ħallim ħabtek, xerret fuq u l-barkam qazzatijak. Minn bżonn toqgħodu tajdu ħafna affarijiet kienu jgħidu. Ġakolatorja. Ġakolatorja żgħar. Sewa. All right. Alla għamlu l-ġid. Jekk idkom tridu meta tajba li minna xi ġdid. Dik waħda. U l-oħra li għatlek. Nirringrazzjawk mela. Għalkemm osra imma interessanti għax kienu jgħiduhom spontanjament. Intu tagħmel, intu tilab, intu anytime. Meta jiġi l-ħsieb. Fil-bambin. All right, grazzi ħafna ta'. Meta xina mrobbija tajba allura. U jien daw qed innarna. Min fej miż-żejtun jew żebbut minn fej? Le, jiena minn Balzan. Ġifieri hemmhekk kontu tajduhom jew is-seda Balzan. L-ħamrun. L-ħamrun, okay. Thank you very much. Nirringrazzjawk, baj mela. Anzi, niskużawk tal-li għattomna. Għadna pjaċir. Ninsem, għajdli. Rrit il-kelber fuq dik il-poezija di ma ktibtlex ma tibċan, minni. Ma jimpurtax, ma tajkollu. ħana jdek għandkom ximma. Sorry, ta' ma biex jaqsam mal-program. Jum nom jisimaji. Kitibba t-tifel, kitibba u, ta' voltiri minnu. Kont semmejtinna darboħra di. Imma jina bdi ma battilkomx. U mak memx ħaġla tasal xi darba. Mela jkollok ċans. Imma il-kaset taħħa jew id-din. Inti jara, ħana jlek x'namlu. Ibat li l-poezija miktuba. Tajjeb hekk. Grazzi ħafna. Jew id-diska, ek nibatlek id-diska tajba jew tajjeb ukoll il-kassetti. Umbat jirranġaw iva. All right, thank you very much. Sorry, Grazzi u saħħa. Hello, bonġu. Leonet proset tal-programu ta' daw l-affarijiet tal-antik għax naf ħafna minnhom kienet tgħidhom lin-nanna wkoll. Għajċi waħda li forsi ma semmewx qabel. Jiena se ngħidlek issa bħal talba kien jgħidil il-papa tiegħi qabel norqod. Jiena n-naġa tiegħek, inti l-pastur tiegħi, Alla xi grazzja tani fil-ġenna nista' nkun miegħek. Kienu għallu għaxi Le, issa bħal presepju din. Konnu pjaċir, kon zaħra kien jgħidi l-qabel norqod u dem bħajt nejda. Għandek xi oħra? Anka dita, u ġesu sejra nħallik, mandiċ natik dak li wettek, ma narġax iżjed noffendik. Di qabel noħorġu mill-knisja. Hemm varjazzjonijiet tagħha din, interessanti. Iva, xadda kif qalet waħda. Le, hemm varjazzjonijiet tajjeb attentu differenti, ftit differenti. Differenti l-oħra kienet. Però,
Nu pjaċir bihom ħafna u ħafna li. Grazzi ħafna tal-li ċemplu tajdu, għax dawna bil-żmien jintilfu għax jirreplejsjaw għam affarijiet oħrajn, nux. Vera. Min ma jkunx jista' jċempel jekk iktibhomna nirringrazzjah bil-qoddim ċerti affarijiet. Grazzi mela saħħa. Saħħa Sinjura. Hello. Hello. Għajdinna. Iva. Tadbaħħir ħanajdlek. All right, għajdinna. Jena kont najx mannanna. U meta kienet baħħar u titfall melħ. Kienet baħħar sibti Gloria u nar ta' ħamis. Meta ikolla xi dubju f'xi ħaġa. Anke f'okkażjonijiet sewa, għajdinna. Sewa ġifieri mhux qed ngħid sewa taqbad u tbaħħar meta jkollok l-inkwiet, imma qed ngħid sewa li qed tgħidilna l-okkażjoni, qed tgħidilna l-okkażjoni x'kienet. Għajdinna. U anki issa nar ta' ħamis ampena. Il-qampina ta' wara ta' filaxija. Ta' filaxija xi seba. Kienet tajċi taqbila? Għajdinna jek tiftakara. Kienet tajt Barnabaw, kienet tentazzjoni minnaw. U missirna u xobżna, konna najdu Gloria. Kienet iżżid it-talb maħħa. U min ikun fuq dubju tajdlu itlob. U tamil fuq ras kulħadd. X'tamel id-baħar fuq ir-ras? Bit-taġen. U nitfaw il-melħ. Kienet iżżid il-melħ ukoll? Ma żebbux. Meta jibda jfaqqad. Konna najdu ħarġet lajn, u nibdew minn barra, l-ġewwa l-bib ta' barra. U varjazzjonijiet oħrajn daw, imma l-iskop kien l-istess. Ġifieri intom kienu jħaltu x-xema magħhom ukoll. Xema ta' tnibri sa m'għadux jagħtuna. Le, sa m'għadix moda, x'qasadhom jużaw għadik. Kienu jtuna fit-berik. Ejva. Nirringrazzjawk ta'. Hemm oħra li minn flok isemmu l-San Barnabaw, hemm min isemmi pereżempju San Gaetano San Guzman. Jekk hawn xi ferħa jew xi għajn imur kollox mad-duħħan. Imbagħad hemm oħra wkoll f'ġieħallaw San Damjan biex ifejqu l-kbar u żżar biex infejqu l-annimal. Ġifieri kienu jużawhom ukoll anki biex ifejqu marta l-annimali. U San Damjan u San Guzman huma Kozma u Damjan huma qaddisin protetturi tat-tobba wkoll. L-istess kan isserraħ moħħok għax tgħidlu raġ kif għaddielek. U iva tkun ħaġa ħaġa tagħmel mill-aħjar, imma ma tfissirx kienet xi kura speċjali. U iva. Thank you. Saħa Sinjura. Grazzi. Tridu tixtru kamra tal-banju b'115 lira? Jew madun ta' ċeramika b'2 liri u nofs il-metru? Smajtu sew. Morru fil-warehouse sale fi Flair Deri bil-Kirkara. Hemm isibu settijiet u madun tal-kamra tal-banju, madun mal-kċejjen u ċeramika tal-art ta' kull tip bi prezzijiet li dan is-sejl biss jista' joffrilkom. Mela narawkom f'Misraħ frar 28 100 metru l fuq mill-venda tal-karozzi tal-linja. Flair Deri bil-Kirkara. Cola Roll, fruity blue, strawberry maybe they're good for you. They're fresh, they're cool and sweet. The jars contain a bubblegum treat. Manhattan's got nuts and Thorson cream. Granita's the answer to a thirsty guy's dream. The King Stick's made from toffee ice cream. Orange made'll cool you when you're letting off steam. So delicious and fruity too. Good for your pocket and good for you. Stay cool. Il-ħin huwa nofsinhar neqsin 6 minuti. Natu l-aħħar telefonata fil-qosor kemm jista' jkun imma hello. Fil-fatt kellna semmija fuq din il-linja. Imma hawnhekk fil-fatt nara. Hello. Fil-fatt kellna xi semmija kienu ilhom fuq il-linja nerġgħu nippruvaw tal-aħħar. Hello. Hello. Artikej hawnhekk, Sinjura. Ma neħdu tal-aħħar għax il-ħina tijafas. Għajdinna. Ħanajdlek missieri qabel kien jorqod. Kien jgħidilna ħanorqod u nistrieħ. Għal-alla għall-erwieħ. Għanorqod u nirpoza ma nibżam il-lebda ħaġa. Zewċ ħanġli ħada rasi, nejn oħra ħada riġlejja. Kristu ġewwa qalbi u l-Madonna u l-Madonna ġewwa ġejja. Sodda salib, imħalda kuruna. U minn iħobb il-ġesu u tal-axħar ma nafisa. U lemma ġera xej, dan rekordjat. Kienu jivarjaw ħafna daw tabta fil-axija ta' qabel l-irqat. Rekordjat, għammidu ma nismaħħa. Għax kien għalina ġifiri meta kien fis-sodda. Ejva. Kellu 83 sena ġifiri meta mil. Dina talba antika u tvarja minn posta l-liħor. Sabiħa ħafna. Naringrazzjawk ta' Ximni, su proset tal-program. Grazzi, saħħa. Grazzi, Sinjura.
U fil-fatti dispieċi li m'għandix ħin biex nieħdu aktar telefonati tas-semmija huma dejjem interessanti il għaliex dawn huma affarijiet, dawn huma taqbiliet ħalli ngħidu hekk li ma nsibuhom fl-ebda kodba. Naħseb ma l-ebda kodba veru Guido. Issibhom fi ktieb jekk xi ħadd jiktibhom jiġifieri. Kultant insibu xi tnejn tlieta miktubin u xi oħrajn. Imma rridu nisimgħu iżjed ħalli forsi niktbu oħrajn biex ma jintilfux. Iva, fil-fatt is-semmija tagħna qed ikunu qed juru kooperazzjoni ħafna f'dan il-każ. U jekk jistgħu min jista' jiktibhomna jibqgħulna iżjed nistgħu nirriferu għalihom hux. Ekku, u jekk mela jekk hawn xi semmija li ma laħqux tkellmu magħna u għandhom ukoll xi taqbiliet dwar speċjalment dwar id-baħir, illum tkellimna dwar id-baħir. Jista' jkunu anki oħrajn. Imma llum billi badna d-baħir bħala wieħed mit-tipi tat-taqbil. Kienet interessanti. Jekk is-semmija tagħna jiktbuhomna u jibatuhom. Indirizzaw dawn l-ittri lil Guido Lanfranco, programm Bejnietna, RTK Media Center Bla tal-Bajda. Guido, għallum ikonna niqfu hawnhekk illa li ringrazzjaw il-kull minn ċempjon, ringrazzjaw lilek ukoll. U fil-fatt Guido fil-programm ieħor nixtieq illi hemm dik it-taqbila li semmejt anke bħallum 8 tiem li konna nilabu meta konna waħda mill-logħbiet, taqbil tal-lob mela. Iva. Darb'oħra nażlu xi ftit taqbil fil-lob. U fil-fatt nistgħu ngħidu wkoll xi tkun ir-referenza. Biex naraw forsi l-oriġini u l-modifikazzjoni ta'. Ekku, u jiena ċerta li minn raħal għal ieħor ikun hemm anke varjazzjonijiet. Kollox varja fejn jinżel